Il-Bank Ċentrali ta' Malta fl-evalwazzjoni regolari tiegħu dwar l-andament ekonomiku għalli matul it-3 snin li ġejjin it-tkabbir ekonomiku mistenni jibqa' b'saħħtu għalkemm ftit aktar baxx mill-2017. Matul is-sena li għaddiet Malta irreġistrat l-ogħla tkabbir ekonomiku fiż-żona euro tant li qabżet b'1.6% it-tbassir tal-Unjoni Ewropea fil-prodott domestiku gross ta' 7.2%. Ekonomisti tal-Bank Ċentrali għallu li meta mqabbel mal-aħħar tbassir, dak riċenti jirrappreżenta reviżjoni il fuq fit-tkabbir fl-attività minħabba esportazzjoni netta aktar b'saħħitha. Għalli it-tkabbir ekonomiku fis snin li ġejjin se jiġi sostnut minn fatturi ta' domanda u provvista. Għalli b'mod partikolari, ir-riformi fl-enerġija li saru matul dawn l-aħħar snin, il-proġetti ġotta ta' investiment, iż-żieda fil-parteċipazzjoni fis-suq tax-xogħol u l-esportazzjoni qawwija tas-servizzi huma l-istimoli ewlenin li se jsostnu it-tkabbir ekonomiku. Bank Ċentrali qal li minħabba tkabbir ekonomiku maġġel, is-suq tax-xogħol mistenni jibqa' f'livelli stretti bir-rat tal-qatt mistennija tilħaq l-4.2% fl-2020. Għalli għalhekk f'konformità ma' reviżjoni il fuq fl-attività ekonomika, ir-rat tal-qatt ġiet irreveduta l-isfel matul it-3 snin li ġejjin. Dwar il-finanzi pubbliċi l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali qalu li l-Gvern se jibqa' jkollu surplus fil-finanzi pubbliċi tiegħu filwaqt li l-proporzjon tad-dejn mal-prodott domestiku gross mistenni li jinżel taħt il-45% sa tmiem il-perjodu ta' tbassir.